Jinsab fid-daħla tal-belt, jispikkaw il-bibien u l-gallerija ħodor u ma jonqox it-tinqix dettaljat. Dan hu Palazzo Ferreria illi matul din is-sena ġie restawrat b'investiment ta' madwar €9,000,000. Ix-xogħol fuqu beda f'Jannar, kif spjega s-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Mark Musu. Sar dan ir-restawr fid-daħla ta' dan il-palazz u anke fil-bitħa interna u fil-żoni ta' madwar il-bitħa interna tiegħu sabiex ikompli jsebbaħ din il-ġawra arkitettonika fid-daħla tal-Belt Valletta. Żied jgħid li x-xogħlijiet estensivi saru l-aktar fuq l-istrutturi tal-ħadid, tal-injam u anke fil-madum. Għal li tul il-proċess ġie żgurat li dawn il-bidliet fl-elementi jibqgħu jirriflettu l-importanza storika u arkitettonika ta' din il-binja prestiġjuża. Oriġinarjament hawnhekk kien hawn ferrerija fejn jinħadmu l-armamenti fi żmien l-ordni, sakemm lejn tmiem is-seklu 19 twaqqet sabiex inbena l-palazzi li nafu llum fuq id-disinn tal-perit Giuseppe Bonavia. Fuq il-faċċata fi Triq ir-Repubblika hemm l-armi tal-familji Buttigieg u Camilleri. Fil-fatt, il-faċċata għandha bosta elementi interessanti, elementi arkitettoniċi li għandhom ħafna reqqa, skultura mirquma u xogħol fil-ferro battuto, jiġifieri ħadid illi hu elaborat ħafna wkoll. Fl-irvelijiet tas-7 Ġunju fl-1919 il-Maltin kienu ħabtu għal Palazzo Ferreria. Il-faċċata tal-binja kienet ġarbet ħsara kbira fit-tieni Gwerra Dinjija, tant li jintilfu l-gallarijiet oriġinali. Fl-inawgurazzjoni tal-proġett, il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzone innota li matul is-snin il-binja ta' Palazzo Ferreria nbidlet minn posta funderija fejn kienu jsiru xwabel u kanuni li waslu għal erda għal palazz li fih illum jitfasslu mijiet ta' miżuri ta' ġustizzja soċjali. Fakkar li dan il-proġett isegwi proġetti oħrajn li saru f'dan il-palazz illi bihom kienu restawrati l-faċċata u l-bqija tal-binja minn barra. Fl-inawgurazzjoni ġie inawgurat ukoll ktieb bil-Malti mill-Professur Raymond Mangione dwar l-istorja ta' Palazzo Ferreria.